Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal il-Partit Nazzjonalista għandu pjan ekonomiku, l-istess wieħed li preżenta quddiem il-poplu fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Aħna għandna pjan ekonomiku ħriġniħ meta kellna l-elezzjoni sena l-oħra fil-programm elettorali. F'indirizz li għamel fid-dar ċentrali l-ħadd filgħodu, irrefera l-programm elettorali li kellu u ftaħar bih minn kelli kien mifni żbalji bażiċi u mbidel għal diversi drabi waqt l-istess kampanja elettorali. Dan fl-istess waqt li l-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista ma nkludix costings biex l-elettorat baqa' jistenna sa wara li bdiet il-votazzjoni għalihom. F'diskors difisiv u mimlijajat fejn baqa' jisħaq li hu biss għandu pjan, Bernard Grech kien ankrat fil-passat. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista! Dejjem ġab ġit kbir! Mal-isterizmu tal-kap Bernard Grech kompla id-deputat Ivan Bartolo. Illum jina nemmen li l-gvern Malti huwa perikolus għal dal-pajjiż. Fid-diskors tiegħu fl-istamperija l-kap nazzjonalista sejjaħ bħala gimmick l-appell tal-Prim Ministru fil-forma ta' ittra li ntbatet lill-Prim Imħallef biex b'mod aktar effiċjenti isseħħ ġustizzja fil-kas ta' Ġampol Sofija. Għax din l-ittra kienet biss gimmick! Bernard Grech ma waqaf xemm, l-istess bħal mamel quddiem il-Parlament ftit tal-ġimatilu waqt protesta xejn paċifika mill-Partit Nazzjonalista, protesta fejn fiha ġurnalisti ta' dan l-istazzjon ġew majra u attakkati mill-partitarji ta' Grech, il-kap Nazzjonalista intafaj kompli jkun esteriku. Ejja, imxi l-qoddim, qum minn hemm!